Is-sindku tax-Xajra u ħabib mill-qrib ta' Lino Kassar Anthony Valvo jitkellem magħna dwar il-lat uman ta' Lino. Lino kien bniedem umli ħafna, bniedem ta' rispett, bniedem sod fil-karattru tiegħu, ġurnalist mill-aqwa u iżjed minn hekk kien persuna perfett fil-kitba Maltija. Anthony Valvo jitkellem magħna dwar l-imħabba ta' Lino Kassar għall-films. Il-films kienu xi ħaġa li kienu ħobb ħafna u mhux b'daqq biss kien serju ħafna. Għamel żmien fuq il-kumitat li kien hemm taċ-ċensura ta' fuq films u fuq kodba u kien bniedem broad-minded ħafna imma fl-istess ħin kien strett. Dan huwa Joe Camilleri, l-eks segretarju privat tal-Perit Mintoff, illum spiżjar. Ilu jaf li Lino Kassar 40 sena. Iltaqgħu meta t-tnejn kienu għadhom żgħażagħ. Minn dak iż-żmien bqajna ħbieb, konna anke noħorġu flimkien ħafna, ġifieri, u meta żżewweġ lil Marija, u konna niċċajtaw ħafna. Kien jaf jieħu ċajta fuqu u kien jaf jagħmel iċ-ċajt fuq ħadd ieħor ukoll. Joe Camilleri jiftakar li Lino Kassar bħala bniedem dejjem attiv, ġurnalist pinna soda li kien jaf jesprimi l-idejat tiegħu u kellu wkoll sens ta' umoriżmu tajjeb ħafna. Lino kien ġigant fil-persuna, ġigant fil-kitba tiegħu u ġigant fil-ideal.